ħabib tagħna illi ġieli mhux ewwel darba li ħasem anke fil-programm tagħna telefona tal-bot huwa Atif minn Aħmadija Musulmana fejn se nitkellmu wkoll ma' Atif dwar l-imħabba lejn l-ambjent. Atif insellmulek. Insellimlek u nirringrazzjak għal is-sevina tiegħek. Grazzi lilek, onorati. Grazzi. Inħalli fidejk l-imħabba lejn l-ambjent. Kif inti bħala anke bħala musulman tħares lejn l-ambjent? Iva, Ivani, l-ambjent huwa suġġett importanti ħafna u id-dinja moderna naħseb dan is-suġġett għandu importanza kbira ħafna. U minħabba id-dinja saret vilaġġ globali, għalhekk huwa importanti li nieħdu ħasib. Għax l-ambjent ta' pajjiż jaffettwa lill-oħrajn ukoll. Għalhekk id-dinja kollha għandha tkun taħdem id fid sabiex aħna bħala bnedmin nieħdu ħasib l-ambjent tagħna. Skont it-tagħlim Iżlamiku Alla huwa jsid tal-univers kollu. U dak kollu li jinsab fil-univers. L-umanità tpoġġiet fi pożizzjoni ta' awtorità jew fiduċja u parti mill-univers ta' Alla. Fejn l-umanità għandha kariga ta' fiduċja hija kollettivament responsabbli biex tieħu ħsiba. Kont it-tagħlim Iżlamiku il-bniedem huwa mhux liberu li jaġixxi kif jaqbel mal-bżonnijiet egoistiċi jew personali tiegħu jew ix-xewat tal-mument jew kif il-bniedem irid jew kif jixtiequ m'għandux jaġixxi bħalli kif huwa jiġifieri l-bniedem huwa sir assolut huwa liberu li jaħli kwalunkwe benefiċċju li taħ il-ħalli. Skont it-tagħlim Kuraniku, id veru ta' l-univers kollu huwa Alla. U ħakma fuq kollox u fuq kulħadd jinsab biss fi idejn Alla. Il-Kurani madeġ indika kważi 14 il-mit sena ilu xisa jitamel l-umanità bir-responsabilità motija lila. Il-korruzzjoni, Alla jgħid fil-Qurani maddet li il-korruzzjoni deret fl-ar u l-baħar minħabba dak li għamlu id-dejn il-bniedem. U Alla jgħamilhom biex idduqu il-frott ta' uħud minn emilhom sabiex ikunu jistgħu jerġgħu lura mill-ħażin. Kif nafu tew li illum il-ġurnata id-dinja saret korrotta politikalment, soċjalment u anke moralment naħseb. Dan il-vers Alla juża kelma Arbija hija fasad li tfisser il-ħażen. U meta nitkellmu fl-ambjent din il-kelma wkoll ifisser it-tniġġis, pollution. Jiġifieri il-bnedmin huma ħolqu korruzzjoni anke fil-baħar u fl-art. Jiġifieri it-tniġġis fl-ambjent, fl-arja, fil-baħar huwa minħabba x-xogħol ħażin li għamel il-bniedem. Alla jgħid, għalhekk huwa importanti li nitalmu minn dawn iż-żballi li għamilna fil-passat u intejbu il-futur tagħna. U l-ambjent huwa veru importanti. Għax illum il-ġurnata naraw madwar id-dinja li minħabba il-climate change il-temp huwa jinbidel ħafna u anke fuq pajjiżna ma kienx daqs it-tħana jekk nitkellmu xi snin ilu.
imma illum il-ġurnata anke din il-ġimgħa kien hemm sħana ħafna. Jien nitkellem anke mill-aspett tal-ambjent xi sentejn ilu mort il-Pakistan u hemm ukoll ħassejt li hemm kienet differenza kbira minħabba il-climate change. Għalhekk huwa importanti li nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna. Imma kif nistgħu nieħdu ħsieb? Naħseb level qabel kollox huwa li inħawlu ħafna sigar kemm nistgħu. Kull imkien fejn hemm post ejju inħawlu sigar. U dawk is-siġar li diġà għandna huwa importanti li nieħdu ħsiebhom. It-tieni net. Naqsu l-użu tal-karozzi u tal-muturi. U inħolqu kultura tal-mixi u biex nużaw il-bicycle. Għax l-użu tal-karozzi u muturi qed tniġġes ħafna u ħafna l-ambjent ta' madwarna. Jien qed ftakarni l-istorja ta' persuna li kien hemm xi re li kien għaddej man-nies tiegħu mill-qellij u ra li kien hemm il-persuna anzjana li qed iħawel is-siġra. Ir-re sar sorpriż. Umar ħadejh u għallu għaliex qed taħawel din is-siġra u kif taf li għandek l-età kbira u sakemm is-siġra se tkun se tikber u tagħti frott hemm tansijiet li ma tistax tibbenifika minn daqdi il-frott ta' din is-siġra. Imma allura dak taf imma għaliex qed iħawel din is-siġra. Dik il-persuna kellu erf kien blaqal u għalli illum il-ġurnata mat anke matul ħajti kont nibbenifika minn dawk is-siġar li ġew imħawla minn ġenituri jew il-generations ta' qabilna. Imma issa jien qed mhux inħawel din is-siġra għalija imma għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin sabiex għada meta se jkun hemm ġenerazzjoni ġdida jien irid biex nagħtihom ir-rigal ukoll. Jiġifieri dan huwa punt vera importanti. Li llum il-ġurnata il-ġenerazzjoni attwali tagħna għandha dover biex tħalli din id-dinja u l-ambjent ħafna aħjar minn dak li sibna aħna. Imma fortunatament ir-realtà hi kompletament differenti. Dak li sibna naħseb ma jistej ma għamilna tajjeb imma għamilna situazzjoni morna minn ħażin lejn l-għar. Għalhekk huwa dover tagħna sabiex nieħdu ħsieb tal-ambjent tagħna għax meta uridu biex inħallu id-dinja ħafna aħjar għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Il-punt liħor huwa wkoll importanti li qed naraw li madwar id-dinja u anke f'pajjiżna hemm isir ħafna construction kull imkien. It-trab ukoll jaffettwa l-ambjent. Iva, il-bini huma importanti għax in-nies il-popolazzjoni qed tiżdied u għandna bżonn
d-djar u faċiltajiet oħrajn. Imma huwa wkoll importanti li naqsu dan l-affett li jħallu li jħalli din il-construction fuq l-ambjent tagħna. Iva, huwa wkoll importanti li inżidu zoni green zones fejn inħawlu siġar jew xi pjanti sabiex l-ambjent ta' madwarna se jsir iżba u anke ingawdu l-ambjent tajjeb. Huwa wkoll importanti li bħala nazzjon dan ma jħallux u jonaħsbu li ħadd ieħor se jagħmel ix-xogħlu jekk ma nagħmilx ma jaffettwa. Naħseb kull wieħed u kull waħda minna għandu obbligu biex nieħdu ħsieb dan l-ambjent. Jien irid tirrakkontalek l-istorja oħra naħseb għandha wkoll il-messaġġ tajjeb. Li darba kien hemm re fil-passat u qal li għada fil-lejl irid u ħaffer ħofra barra il-belt u qal li jien nixtieq li kull ċittadin ta' dan il-pajjiż iħalli tazza ħalib fid-din il-ħofra. Kulħadd għandu biex imur bil-lejl u jarbi tazza ħalib f'dik il-ħofra. Għada meta ir-re mar hemm tab li l-ħofra kien mimli bil-ilma. Għax kulħadd bil-lejl kien jaħseb li hemm nies ħafna li se jarmu il-ħalib f'din il-ħofra jekk narmi tazza l-ilma ma jaffettu għaxxejn. U kulħadd ħaseb dak il-mod u għalhekk għada minn flok il-ħalib ir-re taf li ħofra kienet mimlija bl-ilma. Din l-istorja għandha messaġġ li ma naħsbux li jekk ma nagħmilx ħadd ieħor se jagħmel dak. Le, din naħseb l-idea żbaljata. Kull wieħed u kull waħda minna għandu biex jerfa' din ir-responsabilità u tieħu ħsieb l-ambjent b'mod tajjeb u bħala d-dwer nazzjonali. Meta naħdmu qied f'qied u kulħadd se jaħseb u jiġbed l-istess ħabel, naħseb nistgħu ntejbu l-ambjent ta' madwarna. Jien dal-aħħar suġġerejt li kemm se jkun aħjar li f'kull mument memorabbli f'ħajjitna huwa se jkun ħafna aħjar li inħawlu siġra. Jiġifieri, meta wieħed jiggradwa, din hija mument memorabbli, allura f'dan il-mument partikolari wieħed għandu jmur u jħawel siġra. Meta xi ħadd iżewweġ, mela din hija wkoll mument memorabbli. Allura mara u raġel jekk iħawlu żewġ mhux siġra, imma siġra iħawel ir-raġel u l-oħra il-mara. Jiġifieri nżidu s-siġar u pajjiżna. Meta il-familja għandha tfal jekk għandhom wieħed, tnejn jew tlieta u kull vil jekk iħawlu siġra, naħseb b'dan il-mod
U jo anke xi ħad meta jsib impjieg tajjeb, jo jixtri karozza, jo jixtri dar, jo kwalunkwe ħaġa. Importanti nase meta nonqfu ħafna flus fu dawn il-bżonjiet ta' ħajjitna, is-sidra ma tiswa xejn. Kważi 10 euro, jo 15 euro biss. Allura meta il-bniedem jista' jixtri id-dar jew l-appartament li jiswa flus luf kbar ta' flus, allura jekk iħawvel siġra jew tnejn jew tlieta għall-pajjiż naħseb dan se jkun rigal mill-isba għall-pajjiż. Imma f'dan il-mod ana biex najdu namlu din il-kultura, inħolqu din il-kultura u il-filosofija inħawlu din il-mentalità għana biex nasbu b'dan il-mod li jekk aħna fl-imkien nibnu din il-kultura biex inħawlu iktar siġar nieħdu ħsieb tal-ambjent madwarna ma namlux ma it-tniġġis nevitaw kemm jista' jkun u banda oħra nużaw il-modi naturali tat-trasport, jiġifieri il-mixi, bicycle, u dak l-affarijiet naqsu wkoll mill-pollution mill-karozzi. Għadda b'dan il-mod nistgħu naslu x'imkien fejn aħna l-ġenerazzjoni tagħna u ta' l-ġenerazzjoni li tagħha iva. Se jgawdu l-ambjent naħseb mill-aqwa. Ekku. Għatif, nirringrazzjak immens tal-messaġġ tiegħek li provdejtilna l-lejla fil-programm tagħna Telefonat tal-Bot u napprezzaw ukoll anke il-preżenza tiegħek li għajtem għajjeb u ħadsem anke f'dan il-programm ta' din l-aħħar ġimgħa tagħna dwar l-ambjent.